Se jkunu madwar 20,000 delegat li fl-ewwel xhur tas-sena d-dieħla se jiġu Malta biex jiddiskutu temi Ewropej meta pajjiżna jkollu l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Palazz tal-Gran Mastru issa huwa kważi lest minn kollox biex jilqa' fih Prim Ministri, Ministri, Teknokratiċi u anke mal-500 ġurnalist. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg żar il-post u sodisfatt tkellem dwar il-ħidma li saret biex il-pajjiż wasal sawn. Ma naqsux il-kummenti dwar kif is-sala fejn kien jiddomina fiha l-lewn vjola u li għasnin twal laqat il-politiċi ta' pajjiżna issa se jkollha rwol ieħor. Din is-sala li ġiet trasformata f'sala ta' konferenzi ser tkun qiegħda tospita is-summit ta' 28 Prim Ministru kif ukoll 16 laqgħa oħra ministerjali. Id-Direttur Eżekuttiv tal-Loġistika l-Presidenza Paul Mifsud spjega kif l-isfida ewlenija kienet li tbiddel drastikament dak li qabel kien il-Parlament l-antik. Barra hawnhekk trasformajna wkoll diversi inħawi oħra tal-palazz, naturalment biex nipprovdu l-faċilitajiet li wieħed jistenna meta jkollok laqgħat ta' dan livell għoli. Madankollu t-tibdil u tħejjiet li saru ma kinux biss dawk ta' dera. Kert Kamilleri mill-kumpanija Go fisser kif it-tibdiliet teknoloġiċi li saru huma fundamentali biex il-palazz verament ikun jista' jiswa bħala bażi ta' ħidma matul il-Presidenza. Kien hemm ħafna preparazzjonijiet li saru qabel, ovvjament infrastruttura bħal di li hija komplessa ħafna trid tkun hands-on. Bil-palazz issa kważi lesta għal kollox jonqos biss li gerbu ftit tal oħra u tibda sena ġdida. Sena ġdida li għandha tawgura tajjeb għal pajjiżna li minkejja ċ-ċokon tiegħu se jkun fit-tmum ta' ġrajiet b'relevanza li ma bħala.